F'konferenza tal-aħbarijiet, il-President ta' Malta George Vella ħabbar li s-sibt li ġej, 17 ta' April, se jsir webinar dwar il-100 sena mill-logħob tal-Kostituzzjoni tal-1921. Din il-Kostituzzjoni fi żmien il-ħakma Ingliża wafqet il-Parlament Malti u pajjiżna kellu gvern responsabbli. Il-President ta' Malta qal kif inħass li dan il-webinar isir sabiex jitfakkar dan l-iżvilupp politiku ta' 100 sena ilu. Qal kif din il-kisba tal-Maltin waslet wara numru ta' snin, hekk kif il-Maltin mill-bidu għas-seklu 19 talbu sabiex id-drittijiet tagħhom ikunu rispettati. Il-President George Vella qal li jixtieq joħroġ li narfu iżjed dak li aħna u aktar nies, speċjalment żgħażagħ, isur jafu dwar l-istorja sinjura ta' pajjiżna. Il-President Malti saħaq li jekk iċ-ċirkustanzi jippermettu din il-ġraja se tkun ikkommemorata bil-għan li l-poplu Malti iġeddet l-identità tiegħu. Xi xtaqt li joħroġ minn dal-webinar li se nagħmlu? Jiena xtaqt l-ewwel nett li narfu aktar minn aħna. Xtaqt ukoll li l-istorja tagħna tagħtina sens ta' kburija. Xtaqt li waslu speċjalment liż-żgħażagħ tagħna kif sirna nazzjon. Waqt din il-konferenza tal-aħbarijiet tkellem il-Professur Raymond Manjon li se jkun parti mill-panel ta' dan il-webinar. Qal kif dan l-avveniment kien importanti fl-istorja ta' pajjiżna. Qal kif din il-Kostituzzjoni tal-1921 waslet 40 sena wara il-ħolqien tal-partiti politiċi u sentej wara l-irvellijiet tas-7 Ġunju. Il-Professur Manjon qal kif il-Kostituzzjoni ta' pajjiżna li saret minn J.J. Cremona fl-1964 kellha parti minnha bbażata fuq din il-Kostituzzjoni tal-1921.